Ftehim bejn il-Gvern u Victim Support Malta se jara li din l-għaqda tingħata €150,000 fajnuna tul it-3 snin li ġejjin biex tkompli toffri servizzi ta' wens lil persuni li jkunu għaddew minn suwiċidju fil-familja. Bħalissa, ma' 70 persuna qed jieħdu dan it-tip ta' servizz u jingħataw għajnuna f'forma ta' terapija fi gruppi, counseling, evalwar ta' sitwazzjoni u appoġġ ġenerali f'kull ma jkollu bżonn. Is-servizz jingħata wkoll mingħajr ħlas. Karl Grek, il-koordinatura s-servizzi tal-għaqda, spjega li s-servizz jingħaqad ma' oħrajn li toffri l-għaqda bħal dawk għal vittmi ta' stupru jew abbuż. Kull servizz jingħata bla ħlas huwa konfidenzjali u jingħata skont is-sitwazzjoni tal-persuna. Grek spjega li kemm ilu jeżisti s-servizz ma' 70 ruħ resqu l-qudiem jitolbu l-għajnuna. Dik il-figura titkellem għalija li jisma' hemm bżonn iktar ta' nitkellmu fuq is-saħħa mentali tagħna, nitkellmu fuq ix-ġara x'biex qed jiġri jekk għandi problema, mhux noqgħod speċjalment aħna l-irġiel għandna tendenza li nqogħdu ftit għalina, għandna tendenza li ma nitkellmux fuq affarijiet mhux l-irġiel biss anke n-nisa u l-ġeneri l-oħra. Imma li nitkellmu jkun dik is-sens ta' komunità, dik is-sens ta' ħbiberija u s-sens li jisma' għaw il-servizzi ma' min titkellem hija xi ħaġa importantissima u dik li qed aħna nippruvaw niffaċilitaw u nikkreaw. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon innota li għalkemm inizjattiva bħal din toħloq niċċa pjuttost ċkejkna tas-soċjetà, il-Gvern għandu responsabbiltà illi jħares lis-soċjetà kollha kemm hi. Bħala amministrazzjoni jimini għandha dover li tħares lejn is-soċjetà kollha kemm hi. Ma rridux immorru biss għalfejn hemm in-numri, mmorru wkoll għal niċeċ illi mhumiex forsi daqshekk kbar imma li jħallu imbarra l-effett devastanti fuq il-persuna nfisha, effett devastanti wkoll fuq il-familja u dawk li jkunu ta' madwarhom. Dover tagħna li ngħinu kull aspett fis-soċjetà tagħna.